Il-qorti ntalbet tipposponi għal żmien indefinit is-seduti relatati ma' libelli imresqa mill-eks Prim Ministru Joseph Muscat u martu kontra Daphne Caruana Galizia. Dan fid-dawl ta' kawża kostituzzjonali imresqa mill-werrieta tagħha il-ġimgħa li għaddiet. Meta komplew jinstemaw il-libelli kontra l-ġurnalista maqtula u kontra Bina Matthew quddiem il-Maġistrat Viktor Għaxaq, l-avukat Joe Zammit Mempel informa lill-qorti li huma resqu proċeduri kostituzzjonali li l-eżitu tagħhom se jaffettwa dawn il-kawżi. Il-familja qed titlob lill-qorti biex fost affarijiet oħra tiddikjara l-merti ta' dawn il-proċeduri eżawriti bil-mewt ta' Daphne Caruana Galizia. Il-werrieta qed isostnu ksur ta' drittijiet fundamentali tagħhom bħala riżultat tal-proċeduri ta' libell li għaddejjin peress li m'għandhom l-ebda mod kif jiddefendu lilhom infushom. Il-familja tal-ġurnalista maqtula qed targumenta li peress li ma kellhomx aċċess għas-sorsi tagħha u peress li hija qatt ma żvelat l-identitajiet tagħhom, kien impossibbli għalihom li jiddefendu l-istorja tagħha li fiha kienet allegat li l-kumpanija sigrita Egrand kienet ta' Michelle Muscat. Il-libelli kienu ġew ippreżentati 3 jiem biss qabel ma nqatlet Daphne Caruana Galizia permezz ta' bomba li kienet tpoġġiet taħt is-sit tal-karozza li kienet qed tuża. Fil-kawża kostituzzjonali, l-eredi ta' Daphne Caruana Galizia talbu lill-qorti biex tiddikjara li l-kawża tal-libell ma setax tkompli fid-dawl ta' dak li ddeskrivew bħala pis eċċessiv imqiegħda fuq il-werrieta tagħha u fid-dawl tal-prinċipju ta' protezzjoni tas-sorsi. Fil-waqt li qal li dan huwa proċess inġust, l-avukat Zammit Mempel irrimarka dwar is-sistema adottata mir-Renju Unit fejn jekk l-attur jew il-konvenut miet qabel il-konklużjoni tal-kawża tal-libell, il-proċeduri jiġu ddikjarati estinti. Iżda taħt il-liġi Maltija din l-għażla ma teżistix.